Fil-bidu tal-attivitajiet relatati ma' jum il-ħaddim, l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista żaret iż-żona industrijali tal-Mosta. 3 intrapriżi medji li wħud minnhom saħansitra kienu fil-periklu li għalqu l-bibien tagħhom sa ftit ta' snin ilu spiċċaw ikabru l-operat f'din iż-żona. Tant li llum qed iħaddmu aktar nies minn qatt qabel. Uħud minnhom sa ftit ta' snilu kienu qed iħabbtu wiċċhom ma' problemi, oħrajn kienu qed ifittxu li jespandu. It-3 fabbriki 2 tal-injam u oħra tal-stainless steel ibbenefikaw mill-għajnuna tal-gvern sabiex setgħu jirrelokaw f'din iż-żona. Bjorn Farrugia, wieħed mis-sidien ta' dawn il-fabbriki li tispeċjalizza fl-injam, qal li bis-saħħa ta' din ir-relokazzjoni u l-ekonomija tajba tal-pajjiż, il-fabbrika u l-ħaddiema qed jaqbżu l-aspettattivi tagħhom. Ix-xogħol baqa' jiżdied prattikament għax anke kellna erjek ta' fejn nistgħu nimirħu u nistgħu ninvestu f'makkinarju ġdid. Dak li kellna bżonn biex inkun nistgħu nagħmlu l-step forward biex inkun nistgħu nkabbru aħna anke u ntejbu l-prodott tagħna. It-3 fabbriki ħadmu nies tas-sena bħal restaw tal-injam, xogħol li mhux kull persuna kapaċi tmit idea għalih. Kumpaniji oħra li bbenefikat minn din ir-relokazzjoni hija fabbrika rinomata fix-xogħol tar-restawr tal-aperturi. Kienet importanti ħafna li għandi din il-fabbrika fejn stajt kabbart in-negozju tiegħi, fejn għamel tip ta' xogħol ta' restawr kien fuq bibien, twieqi, gallarijiet u fuq xogħol fuq ġewwa wkoll. John Aġuż, wieħed mid-diretturi ta' kumpanija tal-stainless steel, qal li minkejja li l-fabbrika tagħhom għadha topera minn ħattart, dan qed isir b'restrizzjonijiet kbar. Qal li fid-dawl ta' ekonomija li qed tikber u missieru bdew iħarsu lejn makkinarju ġdid biex iżidu il-produzzjoni, madankollu dan ma setgħux jagħmluh fil-fabbrika l-antika. Bħala erja ikbar nistgħu nieħdu iktar xogħol u għandna iktar spazju biex investejna f'makkinarju li kellna bżonn ċertu spazju għalih biex bekk nkunu naħdmu iktar malajr u effiċjenti. Waqt żjara li għamlu d-deputati mexxejja tal-Partit Laburista Chris Fern u Chris Cardona f'dawn il-fabbriki, ġie notat li dawn in-negozji juru biċ-ċar il-viżjoni tal-gvern. Qalu li din hi waħda li tara li l-ħaddiema jibbenefikaw hemm il-ġid li qed jinħoloq f'dan il-pajjiż. Il-Ministri Fern u Cardona qalu li l-irwol tal-gvern u li jservi ta' faċilitatur għan-negozji li jgħinhom ikunu favur in-negozju b'att ta' inizjattivi ġodda u oħrajn imġedda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.